Pawli jgħidilna bħalma Abraham emmen l-Alla u kienet kreditata lilu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Mela, kunu ċerti illi dawk tal-fidi dawn huma wlied Abraham. U l-Iskrittura billi prevediet illi Alla kellu jiġġustifika l-ġentili bil-fidi, xandret l-Evanġelu minn qabel l-Abraham. Fik se jkunu imberkin il-ġnus kollha. Għalhekk dawk tal-fidi huma mbierka ma' Abraham li jemmen. Amen. Jiena kultant nissogra imbabas fl-ikel fit-tisjir. Però nillimeta ruħi għal ikel tal-borma. Fej jgħidu li tista' dvarja r-riċetta billi tagħmel patati jew basla żejda il-minestra xorta tiġik tajba. Fl-ikel ma nindaħalx għax jgħidu trid issegwi r-riċetta preċiża u jiena ħobb nvarja. Allura ikel il-ħelu mhux għalija. Jekk inti għandek riċetta ta' pane di Spanja u tibdel l-ingredjenti jew l-ammont, mill-forn toħroġ xi ħaġa ma tkunx pane di Spanja. U dik hija s-sitwazzjoni tagħna bħala Ansara, kemm huwa importanti illi l-Evanġelju inħalluh kif tawulna Alla. Għaliex ma jibqax Vanġelu. Ma jibqax Vanġelu. L-iżbal tal-Galatin kienet illi meta marru dawn il-Ġudajisti, Lut illi pretendew li huma Insara, bidlu l-Evanġelju taw verżjoni oħra tal-Evanġelju li kien pritkalhom Pawlu. Fil-iżbal kruċjali tagħhom kien li ħaltu il-grazzja ta' Alla mal-opri tagħna. Ir-riċetta tagħhom kienet li biex issalva Alla juri grazzja, inti tagħmel l-almu tiegħek, tipproduċi l-opri tajba, tkun ċirkonċis, tkun ludi tajjeb u hekk issalva. Ovvjament l-idea li Alla jagħmel parti tiegħu u aħna nagħmlu l-parti tagħna hija falsa. Dik hija Vanġelu fals, Vanġelu popolari ħafna, Vanġelu li huwa tant popolari ma' żmien ġifieri issa l-Knisja ilha fuq l-art 2000 sena, ma' żmien bdiddieħla din l-idea illi aħna nistgħu niksbu mertu quddiem Alla. Pereżempju l-Katekiżmu Ruman illi ġie ppubblikat l-ewwel darba sena wara l-assedju l-kbir, ilu żmien ġifieri. Jgħidlek iż-żamma tal-kmandamenti hija neċessarja għas-salvazzjoni. Rajtuha? Iż-żamma tal-kmandamenti hija neċessarja għas-salvazzjoni. Li tinstema sensibbli u raġonevoli għalina l-bnedmin illi wieħed jirrikmandalek illi tista' tagħti s-sem tiegħek biex mur il-ġenna, tinstema raġonevoli. Għala le, għaliex m'għandix nagħti s-sem tiegħi. Però aħna qegħdin nitkellmu dwar Vanġelu li tfisser aħbar tajba, aħbar stupenda, aħbar sensazzjonali illi Kristu għamel kollox għalina. U aħna nilqgħu b'xejn dak li huwa wettaq fuq is-salib, dak huwa l-Evanġelju. Minkejja kollu fil-Knisja Kattolika għada qiegħda tiġi ripetuta dan l-iżbal kardinali ħansejħlu żbal gravi. Per eżempju fil-Katekiżmu issa ta' San Piju X kien Papa, maħruġ fl-1905, jgħidilna biex insalvaw erwieħna jeħtieġilna nemmnu l-veritajiet rivelati minn Alla. Nosservaw l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu użu tal-mezzi tal-grazzja. Għal darb'oħra tissemma il-bżonn illi biex insalvaw irridu nobdu il-kmandamenti tal-Alla. Tinstema biblika il għaliex jekk taqra l-Bibja, sikwit tiltaqa' ma' kmandamenti illi Alla jgħidilna biex nobduhom. Għax kmandamenti pereżempju. U għexieren ta' kmandamenti oħra. Imma qatt ma tgħidilna li dawk nobduhom biex niksbu mert quddiem Alla ħalli imbagħad ikollu raġuni salvana. Hemm differenza kbira, Iva, il-liġi
Il-liġi tal-Alla, l-kmandamenti juruna il-ħtieġa. Hemm bżonn ninsalvaw. Għaliex? Meta inti tħares l-kmandamenti tibda tara da ma bdejtux. Tibda tara li inti li inti fallut quddiem Alla. U allura l-liġi tqanqalna u ġġelna nirrealizzaw li għandna bżonn lil Kristu, għandna bżonn lil xi ħadd ieħor biex isalvar. Ma stawx insalvaw lil nfusna, għandna bżonn xi ħadd ieħor li huwa Ġesu Kristu. Li niżel mis-smewwiet appuntu biex ikun is-Salvatur tagħna. Il-liġi allura turina l-ħtieġa tal-Vanġelu u l-Vanġelu mbagħad jagħtina l-qawwa biex nobdu għal-liġi. Il-Vanġelu issa li aħna rikonċiljati mal-Alla, imħabbin miegħu, ġustifikati, illiberati minn kull akkuża tal-liġi miksura, issa bl-Ispiritu Santu jammar fina insiru kapaċi li nobdu il-liġi. Allora il-liġi u l-Vanġelu jikkumplementaw il-xulxin, jaħdmu flimkien. Però qatt il-Bibja ma tgħallem li aħna ħansalvaw għax nobdu il-liġi tagħna. Il-pożizzjoni ħanitkellmu kara, hemm żewġ pożizzjonijiet bażiċi llum fil-Kristjaneżmu mondjali. Hemm il-pożizzjoni Rumanista u l-pożizzjoni Protestanta. Min għandu raġun? Il-pożizzjoni Romanista hija infissra pereżempju fil-Katekizmu ta' Douay maħruġ fl-1649 fejn jgħidlek l-opri tajba huma neċessarji għas-salvazzjoni billi nosservaw l-kmandamenti il-bniedem jista' jikseb il-ħajja eterna. Dejjem l-istess ħaġa ovvjament, din l-pożizzjoni Rumanista illi imbagħad meta npoġġuha f'kuntrast mal-pożizzjoni Protestanta nisimgħu pereżempju fl-istqarrija ta' Fidi ta' Westminster fejn jgħidlek hekk tara. Dawn l-opri tajba magħmula b'ubbidjenza għal kmandamenti tal-Alla huma il-frott u l-evidenza ta' fidi vera u ħajja. X'differenza? Vera? Wieħed qed jgħid illi trid tagħmel l-opri tajba biex issalva bihom, biex ikollok xturi quddiem Alla. U il-pożizzjoni Protestanta qed tgħidilna illi l-opri tajba ċertament hemm posthom. U l-Kristjani missu jagħmilhom għax huma l-evidenza, huma t-turija illi dan il-bniedem vera għandu fidi f'Alla. Minkejja kollu il-Knisja Kattolika għadha sal-lum iżżomm il-pożizzjoni tal-Konċilju ta' Trento kien sar fis-seklu 16 fejn kien ingħatek kara. Il-dawk li jaħdmu sewwa sat-tmiem u jafdaw f'Alla, il-ħajja eterna hija offruta kemm bħala grazzja mwieda bil-ħniena lil Alla permezz ta' Kristu Ġesu, kif ukoll bħala premju imwiegħek minn Alla nnifsu li jingħata fedelment minħabba l-opri tajba u l-merti tagħhom. Taraw? Minħabba l-opri tajba u l-merti tagħhom. Tinnotaw illi qed jitkellmu jisom minħal wieħed, però miż-żewġ naħat. Min naħat jgħidu mod u min naħat jgħidu mod ieħor. Fil-qed insemmu l-grazzja, fl-istess ħin qed isemmu l-mertu uman. U allura hemmhekk jinkixfu illi il-Vanġelu kif imxanda mill-Knisja Kattolika mhuwiex korrett. Bidlu r-riċetta. U allura il-Vanġelu illi jgħalmu huma ċertament mhux il-Vanġelu Apostoliku. Fil-li qed jitkellmu dwar il-ħajja eterna bħala grazzja u fl-istess ħin bħala premju għal merti. Hija kontradizzjoni x'vera. Pawli jgħid li jekk bi grazzja mela mhux aktar blopri, mekk blopri mela mhix bi grazzja. Trid tażel. Jew hija lotja b'xejn ta' Alla għalik bħala midneb miżerabbli li ma tista' tagħmel xejn, jew int se tagħti il-partiċipazzjoni tiegħek. Pawlu joħodha
għatta bla ħabel kontra dil-idea illi tista' Alla jagħmel is-sem tiegħu, aħna nagħmlu s-sem tagħna, inħaltuhom flimkien u insalvaw b'dan il-mod. Kiteb dil-ittra apposta biex ikisser din l-idea li nerġa' ngħid hija passabbli u hija loġika tinstema li tagħmel sens. Għalina bnedmin tinstema tagħmel sens, però fir-realtà huwa Vanġelu ikkontaminat u fals. Ikkontaminat u fals. U dan ngħidha b'responsabilità kbira, minix qed infajjar id-diskors bla doċċ, il-pożizzjonijiet rumanista u protestanta hemmhekk qegħdin. Huma differenti minn xulxin, min għandu raġun? Għandu raġun dawk illi bħall-Apostlu Pawlu jgħidu li aħna ġustifikati bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Minajr l-opri tagħna. Issa, Pawlu meta kiteb oriġinament dil-littra l-Galatin kitibha minħabba dawn il-lut, il-ġudajisti illi kienu qegħdin jippruvaw jerġgħu iġibu lil dawn l-insara u jagħmluhom lut. Bl-idea illi tkun ċirkonċis, tosserva l-festi tal-lut, tosserva d-dieta tal-lut u dal-affarijiet kollha, il għaliex billi inti tobdi dal-affarijiet, allura tasal biex issalva. Però l-Apostlu Pawlu qed jikkombattihom, qiegħed jiġġildilhom biex ngħidu hekk. U kif jiġġildilhom? Billi jisemmi l-każ ta' Abraham. Tafu min kien Abraham? Abraham huwa missier il-Lut. Abraham il-Lut ħarġu minnu. Il-Lut ħarġu minnu kien raġel pagan minn Ur tal-Kaldea li Alla sejjaħlu għallu uħroġ minn pajjiżek, mur fart li se nurjielek u nagħtijilek dik l-art. U Alla għamel patt miegħu taħt diversi wedi, Abraham emmen l-Alla u minnu eventualment imbagħad ħarġu l-Lut. Abraham kellu lil Iżak, Iżak kellu lil Ġakob, Ġakob kellu 12 tifel, dak it-12 tifel imbagħad minnhom ħarġu 12 tribù ta' Izrael ma' żmien. Tajjeb? Allura Pawlu jażel l-Abraham bħala missier il-Lut biex jurihom illi minn dejjem hekk kien illi Alla jiġġustifikana bil-fidi. Mhux bil-fidi u l-opri, Alla jiġġustifikana, Alla jodna bħala ġusti qudiemu bil-fidi. Vers 6. Bħalma Abraham emmen lill-Alla u kienet kreditata lilu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Joħodna lura għal dak l-episodju fejn Abraham kien bil-lejl mal-bib tat-tinda tiegħu u kelmu Alla u Abraham kien xieħ. Alla wedu li kollu nisel, kollu tarbija, Sara qatt ma seta' ikolla tfal, u Alla għallu Abraham għallu ħares lejn il-kwieka tas-sema. Għallu daqshekk ħajkun nislek. Imbagħad hemm dis-sentenza u Abraham emmen lill-Alla u l-fidi tiegħu kienet magħduda għal ġustifikazzjoni tiegħu. Ġifieri Abraham Alla ddikjarah bħala ġust qudiemu meta emmen il-weda tiegħu. Alla iridna nemnu l-weda tiegħu. Min Ġesu qal min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. Abraham kien ġustifikat bil-fidi. Il-għada ġusta tiegħu quddiem Alla kienet kreditata lilu. Abraham ma sarx ġust, imma kien magħdud bħala ġust. Hemm differenza enormi. Abraham matul ħajtu żbalja, gideb għal darbtejn dwar martu, però kien bniedem illi emmen il-weda tal-Alla u dik li tagħmel id-differenza kollha. Illi Abraham kien ġustifikat, kien magħdud bħala ġust, appuntu għax fada fil-weda tal-Alla.
dik li tagħmel id-differenza kollha. Abraham emmen l-Alla u kienet kreditata lilu il-fidi ġifiet tiegħu kienet kreditata lilu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Kreditata lilu dan huwa lingwaġġ tal-bank, lingwaġġ ta' accountancy, vera? Meta jekk inti għandek kont il-bank, jekk ikollok kreditu tajjeb, jekk ikollok debitu ħażin. Kollok debitu ġifieri jkollok tagħti lill-bank. L-aħjar li jkollok kreditu. Issa, jekk inti pereżempju il-paga tiegħek tiġi kreditata fil-kont tiegħek, vera jew le? Tidħol fil-kont tiegħek. Għaliex għax kont ħdimt. Issa, l-Evanġelju però Alla jagħtina l-ġustizzja ta' Kristu, Alla joddilna il-perfezzjoni ta' Kristu fil-kont tagħna mingħajr ma nagħmlu xejn aħna. Xejn? Sempliċement temmen. Temmen li jekku. Palma Abraham emmen l-Alla u kienet kreditata lilu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Jiġifieri, is-salvazzjoni hija għotja gratis. Hija għotja b'xejn. Fil-vera sens tal-kelma. Il-ħlas tad-dnub għal-mewt imma l-għotja b'xejn tal-Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għotja gratis hija inkredibbli il għaliex aħna anke biex niċċajtaw ngħidu bejnietna fid-dinja ma' xejn b'xejn. Qed tifhem. Imma ħaġa waħda b'xejn, is-salvazzjoni. Is-salvazzjoni hija b'xejn. Is-salvazzjoni ħadimha Kristu u l-Ispiritu Santu joġbu japplika l-qalbek billi jagħtik id-don tal-fidi, billi inti iddawwar ħarsek mhux minnek innifsek iddawwara lejn Kristu. Il-ħaruf tal-Alla li neħki d-dnub tad-dinja xvera. Abraham kien magħdud bħala ġust. Alla konsidrah bħala ġust kif? Narġa' ngħid bil-fidi. Bħalma Abraham emmen l-Alla u kienet kreditata lilu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Nistgħu nsemmu pereżempju il-każ tal-ħallil mislub ma' Ġesu. X'kellu opri tajba dal-ħallil. Infatti ħallil, brigant, malefattur, il-Bibja kissa jaħlu. Tifhem. Ma fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu dar lejn Ġesu, għallu mu lejn Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U dan ftit wara illi l-sieħbu għallu għalfejn qed tajru. Għallu da ma għamel xejn ħażin. Imma aħna qegħdin nieħdu dak illi imissna nieħdu dak laħaqna. U allura dar lejn Ġesu u fada ruħu fidejh. Luteru jgħid bil-fidi naqbad lil Kristu. U allura nammetti liberament illi minix ġust fi għan-nifsi. Jekk jiena ħan nirrikorri lejn Kristu qed nammetti illi jien minix kapaċi. Għandi bżonn lil ħaddieħor. Bil-fidi naqbad il-Kristu, allura nammetti liberament illi minix ġust fi għan-nifsi, iżda s-sewwa tiegħi quddiem Alla u Kristu nnifsu moti lili. Sabiħa din, vera? Is-sewwa tiegħi quddiem Alla x'inhija ir-raġuni? X'inhija ir-raġuni għala jiena jmisti nidħol fil-ġenna li hija post qaddis fejn Alla juri l-glorja tiegħu bl-isbaħ mod. Bi Kristu biss. Bi Kristu biss. Moti lili. Sa Pawlu allura meta fakkarna li matul iż-żminijiet Abraham kien ġustifikat bil-fidi. Tajjeb? Jasal għad il-konklużjoni. Mela, kunu ċerti illi dawk tal-fidi dawn huma uliet Abraham. Għawek jagħmilina ċara perfettament. Min huma uliet Abraham? Min huma dawk in-nies salvati li għandhom relazzjoni tajba mal-Alla, li huma milquwejn minn Alla, li Alla tom merħba fid-danu. Min huma dan nies? Kunu ċerti li huma dawk tal-fidi, dawn huma uliet Abraham. X'argument qawwi qiegħed jippreżentan l-Apostlu Pawlu hawnhekk fejn jgħidilna li l-ulied vera ta' Abraham huma nies
fidili bħalu, illi laqaw il-weda bħalma laqaħħa Abraham. In-nies tal-Alla jinarfu mill-fidi. Lekk ħassu madwarna naraw nies li huma benevolenti, nies li jippruvaw jagħmlu l-ġid, li huma bilaqa, li għandhom ċerta rispett lejn ħadd ieħor, vera u le, naraw madwarna. Però il-Kristjan għandu xi ħaġa għal ħadd ieħor għandu fiduċja fis-Salvatur. U dik tiddistingwih min-nies kollha tad-dinja. Għandu fiduċja sempliċi u ġenwina f'dak illi Alla batu fostna sabiex ikun il-Messija tagħna, sabiex ikun dak illi jaqlana mill-kundanna tad-dnub u jdaħħalna f'relazzjoni tajba mal-Alla. Il-Lut kienu jaħsbu illi huma u li Alla għaliex huma discendenti fiżiċi ta' Abraham, ġifieri kienu jiġu minn Abraham. Abraham fil-bot ħafna, imma għandhom dik il-rabta fiżika ma' Abraham. Però anke Ġwan il-Battista għallhom taħsbux illi intom u li ta' Abraham sempliċement għax tiġu minnu. Għallhom Alla kapaċi anke minn dal-ġebel jaqajjem u li tal-Abraham. Min huma u li ta' Abraham? U li ta' Abraham huma dawk illi f'qalbhom jafu il mhumiex kapaċi. Imma l-ħarsa tagħhom hija fissa fuq dak illi irrappreżenthom, fuq dak illi għamel tpattija għalihom fuq is-salib f'Ġesu Kristu. Rumani 2 vers 120 jgħidilna għax il-ludi mhuwiex wieħed fl-apert, laqqas iċ-ċirkonċiżjoni mi fl-estern, ċoj mhix fiżika. Iżda l-ludi huwa internament ludi u ċ-ċirkonċiżjoni reali hija affarijiet tal-qalb. Il-Ġudajisti kienu qegħdin jisfurzawhom biex ikunu ċirkonċiżi, ħalli bekk isiru lut, ħalli mbagħad tobdu l-liġi tal-Alla, ħalli mbagħad issalvaw. Komplikazzjonijiet, vera? Frattant, Pawlu jgħid illi ċ-ċirkonċiżjoni hija affarijiet tal-qalb bl-ispirtu, mhix littera. It-tifħir tiegħu mhux mingħand in-nies iżda mingħand Alla. Fatti fl-aħħar tal-ittra Pawlu jgħidilna min huma l-lut vera. L-Iżrael veru tal-Alla huma dawk li għalihom mhux ċirkonċiżjoni jew nuqqas ta' ċirkonċiżjoni imma kreatura ġdida. L-Iżrael tal-Alla llum il-ġurnata huma n-nies li huma mwielda mill-ġdid. Imdaħlin fis-salta tal-Alla. Dawk li jarfu lil Ġesu Kristu bħala il-Salvatur tagħhom. Ovvjament, u li tal-Alla tafu daqsi. Ifittxu jagħmlu s-sewwa. U dik hija l-ambizzjoni tagħna, irridu nagħmlu s-sewwa, irridu nobdu għal-liġi. Però ovvjament anke u li tal-Alla għandhom id-difetti tagħhom. Jekk naraw pereżempju Abram gideb kemm il-darba, kien immorali, Noè siker, Ġakob arraq kemm il-darba, David żena u qatel. Pietru kien violenti, nistgħu nibqgħu nsemmu. Il-qaddisin tal-Alla kollha għandhom saqajhom tat-tafal. Tifhem, però ħaġa ngħid, il-ħaġa li tiddistingwihom, il-ħaġa illi tagħmilhom kategorija apparti minn nies l-oħra hija l-fatt li huma nies ta' fidi. Aqra l-Ebrej kapitlu 11 u jibdilek minn Abel bil-fidi, Abel offra sakrifiċċju ħajja minn taħuh Kajin. Bil-fidi Henok mexa malla. Bil-fidi Noè bena l-arka. Bil-fidi Abraham. Bil-fidi Ġakob. Dejjem bil-fidi. In-nies tal-Alla jinarfu il għaliex mhumiex qed jafdaw fihom fushom. Jew fi ħlejjaq bħalhom. Ma qed jafdaw f'Ġesu Kristu fih waħdu. Dik hija il-marka distintiva u unika tagħhom. Difatti Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħidilna li kull min jemmen lil Ġesu għall-Messija jew għall-Kristu huwa mwieled minn Alla. Il-fidi tiddistingwina. Charles Hodge, teologu Amerikan, jgħid li kull min jippossidi fidi bħal ta' Abraham
huma l-ulied veri tiegħu. Sew jekk hu magħlud inkella ġentili. Ġifi aħna Maltin, Skoċċiżi minn diversi ġnus tad-dinja, jekk aħna nemnu f'Ġesu bħala l-Messija, aħna l-ulied vera ta' Abraham. Kunu ċerti li dawk tal-fidi dawn huma ulied ta' Abraham, m'għandux x'jaqsam il-parentela tiegħek, id-discendenza tiegħek. Difatti ħafna nies illum il-ġurnata sempliċement jassumu li huma nsara għax twieldu f'pajjiż Nisrani. Għax għandhom il-ġenituri tagħhom kienu Kristjani. Kemm kapaċi inqarqu bina nfusna, Pawlu jagħmilna ċara. Kunu ċerti li dawk tal-fidi dawn huma ulied Abraham. Abraham mhuwiex missier dawk illi iserħu fuq il-liġi jew li jiftaħru b'dixxendenza fiżika li tmur lura għal Abraham. Ulied Abraham huma dawk illi jafdaw fi Kristu bħalma għamel Abraham innifsu. Abraham kien jemmen il-wieda tal-Alla. Difatti Ġesu fi Ġwanni 8 vers 56 jgħidilna Abraham missierkom eżulta, feraħ bil-kbir illi kellu jara l-jum tiegħi qed jgħid Ġesu. U raħu feraħ. U hemm għandna ħafna evidenza li Abraham għalkemm kien jgħix fl-antik kien iħares il-qudiem għall-miġġa tal-Messija. Difatti meta għallu biex imur jissagrifika lill-ibnu Iżak fuq il-muntanja Morija, imbagħad fl-aħħar l-anġlu tal-Alla żamlu idu qallu issa naf li inti tħobbni. Tajjeb, dakinhar Abraham semma dik il-muntanja Jahwe Jire. Il-mulej għad jipprovdi. Għax anke t-tifel tiegħu u mawtele l-muntanja għallu għandna n-nar u għandna l-ħatab, per fejnu l-annimal tas-sakrifiċċju, fejnu l-ħaruf tas-sakrifiċċju. Għallu l-mulej għad jipprovdi. Abraham kien jemmen fil-wieda tal-Alla. Bħalma nagħmlu aħna. U allura minn hawnhekk joħroġ fatt ieħor illi Alla minn dejjem mill-bidunet saħħa tad-dinja għandu Vanġelu wieħed. Mhux 2 jew 6 jew 12, għandu Vanġelu wieħed. Vanġelu li beda jagħtih lil Adam u Eva fil-bidunet. U beda jitkellem dwar din l-aħbar tajba aktar u aktar permezz tal-profeti sakemm finalment der is-Salvatur innifsu, Ġesu, li kellu inniedi il-ġublew il-jum tal-fidwa tagħna. Il-Vanġelu huwa wieħed u ma jinbidilx. Għalhekk raġuni oħra għalhekk Pawlu fil-bidu jgħid illi jekk xi ħadd jiġi anke jekk ikun anġlu mis-sema u jiġi xandrilkom Vanġelu differenti milli tajtkom jiena ħajkun misħud. Il-Vanġelu huwa wieħed. Vers 8. U l-Iskrittura billi jipprevediet, ġifieri rat minn qabel l-Iskrittura, illi Alla kellu jiġġustifika l-ġentili bil-fidi xandret l-Evanġelu minn qabel l-Abraham. Abraham kien jemmen il-Vanġelu illi nemnu aħna. Bid-dettal kif nemnu aħna, le. Imma l-istess Vanġelu. Għan niftakru illi il-fidili fit-Testament il-qadim kienu qishom qegħdin jgħixu fid-dellijiet, però xorta waħda kienu qegħdin jittamaw u jħarsu l-qudiem jantiċipaw il-miġġija tal-Messija kif aħna nafu li diseħħet fil-miġġija ta' Ġesu. Alla għamel dal-patt ma' Abraham u dak il-patt kien biex jgħidwek il-Vanġelu f'nukleju. Vanġelu qisu miġbur fil-qosor ħafna. Illi is-salvazzjoni hija għal ġnus kollha permezz ta' Kristu. Hawnhekk jgħidilna illi fik se jkunu mberkin l-ġnus kollha. Jekk taqra l-ġrajja kollha ta' Abraham, Alla jirrepetija dik. U ġieli jgħidu wkoll f'nislek jitbierku l-ġnus kollha. F'nislek. Issa Pawlu aktar l-qudiem fil-Galatin ħajdilna li dak in-nisel li Alla tkellem dwaru huwa Ġesu.
id-discendent ta' Abraham illi bih Alla kellu jaħdem il-fidwa tagħna. Charles Spurgeon fatti jgħid il-patt li Alla għamel ma' Abraham kien il-bidu tal-Vanġelu u l-pritkar tas-salib huwa l-milja tiegħu. Però jibqa' l-fatt li Alla kellu u għatandu Vanġelu wieħed li aħna nsalvaw bil-grazzja tiegħu sempliċement għax aħna nemmnu il-weda tiegħu. John Owen, teologu Ingliż ieħor jgħidilna li fil-weda magħmula lil Abraham kien hemm kontenut virtwalment il-Vanġelu kollu. Kristu kien fil-weda u Kristu u l-Evanġelju. Kellna bżonn nifhmuha din. Kristu kien fil-weda illi Alla tal Abraham. Għalkemm ma qallux li da ħajkun jismu Ġesu imwieled minn Marija, id-dettalji ma kienx jafhom. Però xorta waħda f'dik il-weda kien hemm Ġesu. U Kristu u l-Evanġelju. Għamin jekk inti forsi il-memorja tiegħek ma tgħinekx bħal tiegħi, tajjeb, ftakara din, jekk xi tgħidlek ma x'inhu l-Vanġelu? Kristu l-Evanġelju. Kristu moti lilna fuq is-salib. Moti għal dnubietna u mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Ġifieri bħalma Abraham emmen falla, aħna wkoll nemmnu falla. Kif nemmnu falla? Għaliex nilqgħu bil-ferħa l-għotja tiegħu illi tagħna f'ibnu Ġesu. Intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu jgħidilna Pawlu. Illi għalkemm kien sinjur maħabba fikom sar fqir biex bil-faqar tiegħu intom issiru sinjuri. Sinjuri bil-maħfra tal-Alla, sinjuri bil-ħajja eterna, sinjuri b'kull barka spiritwali illi Alla għandu għalina. Allura Pawlu hija tisammar dan il-punt kruċjali illi il-Vanġelu minn dejjem kien permezz tal-fidi. Aħna l-bnedmin midinbin taħt il-kundanna u r-rabja tal-Alla kif se nkunu imħabbin lura miegħu bil-fidi. Minn dejjem hekk kienet. Att blopri jew taħlita ta' tnejn Alla għandu Vanġelu wieħed. Bad vers 9 Pawlu jerġa' jiġbed konklużjoni oħra għalhekk dawk tal-fidi huma mbierka ma' Abraham li jemmen. Dawk tal-fidi. Mhux dawk li huma reliġjużi, mhux dawk li huma qegħdin minn għalihom qegħdin iġemmaw merti għalihom fushom quddiem Alla. Huma dawk tal-fidi li huma imbierka ma' Abraham. Kif ħan niddeskrivu l-Abraham? Pawlu jgħid l-aħjar niddeskrivu huwa bniedem li jemmen. Bniedem li fada fil-weda tal-Alla. Kull min għandu il-fiduċja tiegħu f'Ġesu jixxerja mal-patriarka Abraham il-barkiet li Alla għandu għalina. Hawnhekk isemmi tnejn speċifiċi, ġustifikazzjoni u adozzjoni. Ġustifikazzjoni ġifieri li Alla jodna bħala ġusti. Għax jikkredita għalna ipoġġi fil-kont tagħna personali tiegħi il-perfezzjoni ta' Kristu. Għalhekk meta il-Kristjan imut, Alla jilqgħu immedjatament fil-ġenna tiegħu għax huwa ġustifikat. Huwa ġustifikat. U wkoll Pawlu jsemmi l-adozzjoni illi aħna uliet Alla permezz ta' Kristu. Thomas Watson, pastor Ingliż, ta' żmien ilu jgħid illi il-fidi hija lit tar-ruħ. Hija lit tar-ruħ. Li bija taqbad il-Kristu u l-benefiċċji kollha tiegħu sabiħa. Kristu li nafu l-istorja smajnija, l-ġraja smajnija. Imwielet f'Betlehem, għex ħajja perfetta, għamil mirakli, għallem, tajjeb, finalment kien tradut, miġġub qudiem Pilatu, għataħkielu għal-mewt u spiċċa misluk mas-salib. Il-ġraja nafuha kif se nagħmilha dik il-ġraja li totta għalija, li hija propjament għalija bil-fidi. Il-fidi għallit tar-ruħ li bija taqbad il-Kristu u l-benefiċċji kollha tiegħu. Illum ninsabu mbierka ma' Abraham u bħala Abraham illi jemmen.
għaliex nilqaw u nħadnu il-weda bħala l-ankra tas salvazzjoni tagħna. Il-weda Alla li ma jikdibx, Alla li l-weda tiegħu hija bonfatt, Alla li diġà urina illi Kristu mhux biss kien mod ma kien ukoll irxuxtat biex aħna nirċievu ħajja ġdida permezz tiegħu. Il-wirt imwiet l-Abraham li kien ġustifikat, kien maħfur, kellu l-ħajja eterna, dak l-istess wirt huwa tagħna bi grazzja, permezz tal-fidi, Għala minħabba Kristu għadu. Kristu għal-raġuni għala n-nies imorru l-ġenna. Kristu għal-raġuni għala aħna mill-qwejn qudiem Alla. Il-wedi kollha talla mill-pedament tad-dinja, mill-bidunet, ingħataw fi Kristu u fih jaslu attwalment għandna li nemmnu. Bil-fidi, nissieħbu fil-patt Alla. Nissieħbu fil-patt miegħu, permezz tiegħu aħna ġustifikati, il-fidi wkoll tassigura il-barka Alla. X'inhi għad il-barka Alla li sikwit nitkellmu dwarha? Li nkunu imberkin minn Alla, li nkunu mill-qwejn minnu. Psalm 2 vers 12 jgħidilna busu lill-liben, ilqawh il-liben. Busu lill-liben kemm huma mbierka daw kollha illi jsibu refuġju fih. Hija għajta ta' apprezzament kemm huma mbierka dawk illi jsibu kemm fih, kemm minn xiex, kemm mill-ħtija u mill-kundanna u mill-kastik tad-dnub il-ħaqna. Mek insibu l-ken tagħna fih għal jgħidilna intom imberkin bħal Abraham illi jemmen. Alla qed jiġbor dan il-poplu matul iż-żminijiet minn pajjiżi differenti, qed jiġbor dal-poplu illi il-claim tiegħu għal ġenna hija waħda. Illi għandu Salvatur. U da Salvatur jismu Ġesu Kristu. Amen.